L-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u s-sirt l-operazzjonijiet ċesarji għandhom isiru biss jekk ikun hemm bżonn mediku. Fil-fatt irrakkomanda li r-rata ta' twelid b'ċesarja għandha tkun bejn 10 u 15% tar-rata ta' twelid. Il-WHO ikkritikat lil Malta tal-li pajjiżna huwa wieħed mill-aktar pajjiżi li għandu rata għolja ta' twelid b'ċesarja. Fil-fatt jirriżulta li fl-2012 kważi 34% ta' twelid f'Malta kienu ċesarji. Min-naħa l-oħra l-inqas pajjiżi li rikorrew għall-operazzjoni ċesarji kienu n-Niġer, iċ-Ċad u l-Etjopja. L-organizzazzjoni wisset li operazzjonijiet ċesarji jistgħu jikkawżaw komplikazzjonijiet sinifikanti. Il-ġinekologu George Buttigieg qal ma' One News pajjiżna jinsab livell tajjeb ma' pajjiżi oħra. Malta m'għandix rata li toħroġ barra mill-bracket apparagun ta' pajjiżi oħrajn tal-Ewropa u titqies kollox ma' r-riżultati li qed jiġu ottenuti u ma' ukoll anki l-popolazzjoni. Niftakru wkoll qed ikollna popolazzjoni li qiegħda tinbidel fis-sens li qed ikollna bdil fil-profil ta' pazjenti li attendu għal kura Malta. Hemm bosta raġunijiet għalfejn hawn żieda fir-rati ta' ċesarji. Bridge delivery fejn il-tarbija ma tkunx qed tippreżenta miż-ras imma mill-patata. Dan ħafna drabi għal raġunijiet mediċi wieħed jagħżel li jeħleġ bir-rata ta' ċesarja. Issa jista' jkollok pajjiż pereżempju li iżomm il-prattika ta' assisted bridge delivery li jrid ikollok in-nies ittrenjati għaliha, naturalment aħna għandna nies ittrenjati wkoll, imma bħala filosofija aħna fejn naraw ċertu riski we tend to favor naturalment iktar xi ħaġa li hija safe. Huwa qal ukoll li huwa minnu dak li qalet il-WHO fejn tgħid li tkun hawn aktar nisa jażlu li jweldu ċesarja anke jekk ma jkollhomx għalfejn. Iżda dan il-grupp ta' nisa huma biss ftit. Ikun hemm bracket ta' nies li jitolbu iżjed iċ-ċesarja xi raġunijiet, però ma rridux naħarbu bl-idea li din xi epidemja, però huwa fatt li hawn min jitlob ċesarja bħala l-ħlas tal-għażla tiegħu u mediku legalment aħna ma nistgħux ngħidulhom le.